F'Salm 110 il-mulej Alla jgħid li Siedna Ġesu kemm int f'nofs l-edewwa tiegħek. Ġesu huwa iċċirkondat mill-edewwa u jinsab f'nofshom huma mdawrin madwaru. Ġesu għandu ħafna edewwa. Meta twieled u ġie fid-dinja sab li l-Erodi għaċċana għal demmu. Fil-Ministeru Pubbliku tiegħu il-Lut opponewh, is-Sudduċej, il-Fariżej, il-Leviti, il-qassisin il-kbar, Erodi, Pilatu ir-Rumani sakemm qatluh. U meta tela lura lejn is-sema, l-oppożizzjoni tiegħu ma jeditx. Id-dinja ribelluża tibqa' tirrifjuta lilu, tirrifjuta lil niesu, tirrifjuta l-Evanġelju. U Satana u d-dimonji kollha tiegħu jibqgħu jiggwerraw kontra tiegħu bi ħruxija u malizzja. Madankollu, għalkemm qiegħed f'nofs l-edewwa, Kristu mhux intimidat. Kristu mhux imwerwer. Kristu mhux mirbuħ. Kristu jaħkem f'nofs l-edewwa tiegħu. Jaħkem. Jiddomina, issaltan, jirrenja. Iva, jippermetti għal mument wieħed l-assalti kontra tiegħu biex jitwettaq lan talla sakemm fl-aħħar l-edewwa tiegħu jitwaqqgħu, jitkissru u jitqiegħdu b'mirfess taħt rijlejh. U aħna f'komunjoni ma' Kristu ngħixu f'dinja ostili. Imma maħniex mirbuħin. Ma' Kristu u bi Kristu aħna qed insaltnu miegħu f'nofs l-edewwa tiegħu u tagħna. U t-trionf finali ta' Kristu huwa t-trionf finali tagħna wkoll. Bħalma tgħid l-Iskrittura, niżżuħħaj l-Alla li tagħna ir-rebħa permezz ta' Ġesu Kristu.